Il-minuti tal-Kabinett ta' snin 60 jitfgħu dawl dwar kif pajjiżna kienet iħejja l-mument fejn kellu jkollu iktar responsabiltajiet fidejh, anke jekk mhux kollox u daqskemm xtaq kulħadd. Aspett interessanti huwa l-mod kif il-gvern tal-Prim Ministru Borg-Olivier kien qiegħed jipprepara ċ-ċelebrazzjonijiet tal-21 ta' Settembru. Saħansitra d-diskussjoni dwar dan telet fil-Kabinett. Kienet fis-seduta tal-31 ta' Lulju li l-Ministri bdew jaħsbu dwar dan. F'din is-seduta kien ġie maħtur kumitat li fih kienu appuntati 10 irġiel, 2 minnhom ikunu Ministri fil-Kabinett. Il-kumitat kien responsabbli miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Indipedenza. Minn hemm id-diskussjonijiet fil-Kabinett rigward iċ-ċelebrazzjonijiet fil-ġurnata tal-Indipedenza kienu frekwenti. Fil-fatt, fis-seduti tal-4 u l-5 ta' Wissu kien intlaħaq qbil fuq il-qofol taċ-ċelebrazzjonijiet. Fosthom li ċ-ċelebrazzjonijiet kellhom isiru fil-Florjana Parade Ground u l-Kummissarju tal-Pulizija ma kellux oġġezzjoni għal dan. F'dawn is-seduti l-Kabinett kien iddiskuta lista ta' mistednin li kienu mistiedna li jattendu ċ-ċerimonja ta' dakinhar. Fil-minuti jidhru 3 listi b'dawn il-mistednin. Tispikka r-rappreżentanza mill-pajjiżi tal-Commonwealth. Kien intlaħaq ukoll qbil li kellu jkun stabbilit fond biex ikopri l-ispejjeż għaċ-ċelebrazzjonijiet. Biex tiżdied l-atmosfera fil-ġimgħat qabel il-jum tal-Indipendenza, il-Kabinett ppreżenta programm ta' attivitajiet li saru fit-8 ta' Settembru, jiġifieri f'jum il-Vittorja. Iżda wara dawn is-seduti inqala ntop finanzjarju fir-rigward iċ-ċelebrazzjonijiet għall-Indipendenza, kif jiġdu l-minuti tas-seduta tal-11 ta' Awwissu. Għal din is-seduta kienet saret talba mill-Kumitat responsabbli għaċ-ċelebrazzjonijiet għal żieda fil-fondi. Is-somma oriġinali li kienet allokata fil-bidu kienet ta' 50,000 sterlina. Wara li saret din it-talba, il-Kabinett qabel li jkun hemm żieda ta' 40,000 sterlina biex bekk setgħu jsiru ċ-ċelebrazzjonijiet li għadhom fil-memorja ta' ħafna.